Program ta' ġrajiet kurrenti fuq Net Television. Tkellem Bjone Borċ, tkellem fuq il-til tal-Ino Kawki, intervista serja importanti, u mbagħad il-programm għadda biex jitkellmu fuq l-isport tal-Libburdjar. Tfal li jitalmu Libburdjar, nista' naraw il-filmati għaddejjin ukoll għal dak li għandu x'jaqsam ma' dan il-programm. Għaliex irridu niftakru illi din l-iskola tal-Libburdjar spiċċat imkeċċija mill-kwartieri tal-Malta Yacht Club wara li l-istess club tkeċċa mis-sidien oriġinali ta' min għandu il-proġett ta' Tinje. Dak huwa l-filmat biex introduċik għall-istorja illi ħanitkellmu dwaru. Il-programm ra l-parteċipazzjoni tal-preżentatriċi illi tiltaqa' ma' ġenituri li għandhom l-tfal li jmorru din l-iskola tal-Libburdjar. U għaltilhom imma dan sport li jiswa l-flus. Namlu sakrifiċċji biex it-tfal tagħna jkunu sew jagħmlu dan l-isport, però ma narax li sport li sailing biss jiswa ċertu ammont ta' flus, hemm sakrifiċċju wara kull sport. Tista' tqabblu pereżempju ma' sfin, li naħseb dur xorta hemm ċertu investiment il-ġenituri jridu jagħmlu jekk iridu jisapportjaw it-tfal tagħhom jagħmlu dik il-ħaġa li vera għandhom passjoni għaliha. U għandha punt. Jista' jkun oli bħala prezz, bħala sport, kull ħaġa fih il-prezz tiegħu, iżda ma tistax tqabbel tajjeb. Issa. Allura saqsijiet tal-preżentatriċi. Ġifieri intom qed tgħiduli li f'din l-iskola jista' jiġi kulħadd. Mela le. Mela hawnhekk għandna xi tribù. Però l-ar hija din il-mistoqsija li ġejja. U ġifieri rajt nies li jiġu minn nofsinhar ta' Malta. Tibda trot iżlaleb. Tant kienet ixxukjat anke l-ġenitur illi kienet qiegħda fuq naħa l-oħra tistenna biex tagħmilha l-mikrofon illi wiġbitha hekk. Minn kull from all walks of life. I mean, aħna, it's Malta hija an island, fis-sens it-tfal jħobbu jmorru ħdej il-baħar. U jina ħsieb forsi għamlet żball biex issaqsi rajt tfal jew nies qalet għax balli kieku mhux kulħadd għaddemmu l-laħam imnieħer widnejn, eċetera. Jiġu minn nofsinhar, le kien hemm ġenitur ieħor biex tbenġilha sibtien, imma ara l-mistoqsija li għamletlu. Tista' nsaqsik fejn toqgħodu? Aħna noqogħdu s-Siġġiewi. U niżlu taxbiex għal-training school. ċirasa fuq il-kejk, it-tifla ta' dak is-sinjur li tkellem li joqogħdu s-Siġġiewi hija champion nazzjonali tal-Libburdjar u tipparteċipa f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Tajjeb, sinjuri tan-net li laqqas biss tafu l-kontenut tal-programmi tagħkom fil-ġrajiet kurrenti f'aħbarijiet skużani ta'. Jiġifieri rridu nagħmlu distinzjoni issa bejn sport li huwa bejn in-nazzjonalist u l-laburist, bejn ta' fuq bejn tan-nord u tas-sawt. Aħna serji jew.